Nilqawkom għal dan l-aġġornament tal-aħbarijiet tal-5:30. Il-ġurnal Malta Stars vela li f'lejl ta' frar tal-1993 il-pulizija arrestaw lil Josette Bickel fil-Gżira li kienet qed titlajja. Fil-but tal-karozza il-pulizija sabet blokka tal-kokaina. Bickel u persuna oħra li kienet magħha taw xeba lill-pulizija li dak iż-żmien kellha 3 xhur tqala. Bickel kienet arrestata tal-li weġġet lill-pulizija mara iżda qatt ma tresqet il-qorti fuq il-pussess ta' droga. Malta hija waħda mis-26 pajjiż Ewropew fejn il-pulizija bl-għajnuna tal-Interpol kisru ċirku ta' abbuż sesswali ta' tfal fuq l-internet. Il-ħidma msejħa bħala Operation Il-Karus waslet biex tidentifika lil kważi 270 persuna li minnhom ġew arrestati 112 persuna. Xogħol il-qrati huwa li jaraw li liġijiet ta' pajjiżna jkunu osservati. Madankollu l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali sab li l-qrati kisru għall-iktar minn darba r-regolamenti finanzjarji tal-Gvern f'sensiela ta' ftemiet li daħlu għalihom brabta mal-arranġamenti li jsiru għal dawk iċ-ċittadini li jservu bħala ġurati. Fl-aħħar sentejn ebda cruise liner ma rabat mal-baga fil-bajja ta' Xlendi li ġiet tiswa 240,000 euro. Dan minkejja li l-Ministru Ostingat kien qal li fil-Mediterran hawn 32 cruise liner li potenzjalment setgħu jorbtu magħha. Il-Maltin u l-Awċin ser ikollhom iħallsu l-liċenzja tat-televiżjoni għas-sena d-dieħla wkoll. Minkejja fil-budget il-Ministru tal-Finanzi kien qal li liċenzja tat-televiżjoni ser titneħħa matul is-sena d-dieħla ser jinġabru 2,5 miljuni minn din il-liċenzja. Il-Prim Ministru Taljan Mario Monti rebaħ vot ta' fiduċja fil-Parlament bekk il-Gvern tiegħu ser ikun jista' jgħaddi pakkett ta' 33 biljun euro f'miżuri ta' awsterità. Millum Facebook ser ikollu invenzjoni ġdida. Min irid fuq il-paġna ta' Facebook tiegħu jista' jagħmel forma ta' djarju biex ifakkar l-aktar mumenti importanti li qasam fuq dan is-social network. One News jerġa' jkun magħkom fil-bulettin tal-aħbarijiet tas-7:30 ta' filgħaxija.